It-tlet djar tal-anzjani li fuqhom il-kumpanija ta' Zeren Vassallo Care Malta Limited titħalla sussidju mill-Gvern huma Casa Arkati, Villa Messina u Roseville. Bejn l-2008 u April ta' din is-sena, Care Malta tħallset 2.8 miljun euro għall-anzjani mibgħuthom il-Gvern f'Villa Messina. Matul l-istess perjodu għall-anzjani mibgħuthom il-Gvern f'Casa Arkati, Care Malta tħallset 1.400.000 euro. Fil-każ ta' Roseville, bejn Awwissu 2010 u April ta' din is-sena, il-Gvern ħallas lil Care Malta 1.9 miljun euro. Dan ifisser li bejn l-2008 u April ta' din is-sena, Care Malta irċevit total ta' ftit aktar minn 6 miljun euro f'sussidji jew medja ta' 4,000 euro kuljum. Talli qed iżżomm f'dawn it-tlet djar tal-anzjani tagħha anzjani li ma jkunux jistgħu jiġu akkomodati fl-isptarijiet jew fid-djar tal-Gvern. Zeren Vassallo għandu rabtiet kbar mal-Partit Nazzjonalista u għamel żmien Sindku Nazzjonalista tal-Mosta. Fl-aħħar snin kien fdat bil-bini tad-Dar Ċentrali u ħal l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Joe Saliba u aktar tard lis-Segretarju Ġenerali preżenti Paolo Barċolovier fuq il-jott privat tiegħu. Vassallo huwa wkoll ir-rappreżentant f'Malta tal-kumpanija BWSC illi ingħatat il-kuntratt kontroversjali tal-estensjoni tal-Power Station f'Delhi Mara. Il-BWSC assenjat lill-kumpanija ta' Vassallo il-parti tal-kuntratt illi għandha x'taqsam mal-kostruzzjoni.